jinsabu fl-aqwa tagħhom il-preparamenti għall-attività orkestra bir-rehearsals ilhom għaddejjin minn April li għadda sabiex is-Sibt jittella spettaklu ieħor mill-isbaħ b'risq il-Community Chest Fund. L-orkestra ta' din is-sena bit-tema ta' More Than a Feeling se tkun qed tippreżenta diversi artisti Maltin akkumpanjati mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta, attività li qed tittella bilan li jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund u persuni li qed jikkumbattu l-kanċer. Paolo Borg Bonacci, direttur artistiku ta' dan l-avveniment, spjega ma' Net News li spettaklu ta' dan il-livell jirrikjedi ħafna preparamenti. Preparamenti kbar fejn inti tittaqqat għandek il-mużika, għandek il-kantanti, għandek il-viżwal, l-effetti, għandek il-loġistika waraja. Meta għandek avveniment kbir, ġifieri hemm ħafna loġistika, hemm ħafna mfejħat il-nies joħorġu traffic assessment, ġifieri hemm ħafna affarijiet li jridu jsiru. Però biex nidħol mill-lat tekniku jew aħjar mill-lat artistiku, hemm ir-rehearsals tal-kantu tal-mużika, ġifieri li jsiru l-ewwel nett tibda tażel il-mużika, tażel il-kantanti, jsiru l-arranġamenti nadattawhom mal-orkestra li għandna. Hemm ħafna affarijiet isir. Il-ħamis fil-għaxija l-President George Vella żar l-aħħar preparamenti tar-orkestra fejn appella lil pubbliku sabiex jattendi dan l-ispettaklu tant mistenni u jkunu ta' għajnuna għal persuni fil-bżonn. L-appell tiegħi huwa li nies jiġu biex jaraw dak kollu qed jiġi preparat hawnhekk dan ħafna nies professjonisti li flimkien jagħmlu spettaklu li huwa ta' min jiġi jarah. Apparti dan trid tifhem li dan ikun jagħmluh biex jieħdu pjaċir u fl-istess ħin anke jikkontribwixxu għal-fondi għal-Community Chest Fund li ħafna importanti biex wieħed ikun jista' jgħin lil dawk in-nies li dejjem qegħdin jiżdiedu sfortunatament li joqorbu lejna ħalli jkunu jistgħu jgħinu lilhom infushom rigward mediċini u bżonn oħra li jista' jkollhom. L-orkestra se tkun immexxija mid-direttur mużikali Maestro Aurelio Belli is-Sibt 30 ta' Settembru mit-8:30 ta' filgħaxija il qudiem.